Prime Minister, what action will you be taking against Justine Caruana after the ethics breach? Kif taf dal-għodu ġie ppubblikat mill-Kumitat Parlamentari r-rapport tal-Kummissarju għal-ħarsien tal-standards, il-liġi hija ċara ħafna. Għandek l-ewwel stadju li huwa dak tar-rapport tal-Kummissarju. Dak ir-rapport mbagħad jingħadda lill-Kumitat għal jekk għandu jiġi ppubblikat, il-Kumitat ġustament ġie ħadd deċiżjoni li jiġi ppubblikat. Issa hemm l-istadju li jmiss, u dak huwa stadju li joħroġ ċar ħafna fil-liġi fejn il-Kumitat irid jiddeċiedi huwiex se jadotta ir-rapport jew le, jew se jadotta parti minnu imma mhux kollox, u jekk il-Kumitat se jkun qed jadotta parti minnu u mbagħad irid jara x'sanzjoni se jagħti. Nistennew dak l-istadju. Jekk ma nagħmlux hekk inkunu qed ngħidu li m'għandniex fiduċja fil-liġi. Ma inti minn dak li qrajt, issa minn dak li rajt fir-rapport, se titloba tirreżenja għax da qed jirrakkomanda investigazzjoni kriminali. Aqra sew Mark ir-rapport, qed jgħid ir-rapport huwa dak li hemm miktub, ejja nistennew l-istadju tal-Kumitat. Ma jistax ikun illi kull darba neħdu dil-pożizzjoni illi ir-rapport huwa wieħed konklusiv. Il-liġi ma tgħidx issa jew nirrispettaw is-saltna ta' dritt, jew nirrispettawha fejn jaqblilna. Mela allura l-pożizzjoni għandha tkun ejja nħallu l-proċess kollu jingħalaq u mbagħad meta jingħalaq dak il-proċess wieħed jista' jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Li nista' ngħid huwa li jiena ma qgħadx nistenna r-rapport imma biex jingħalaq għaliex dak il-kuntratt li jitħadded dwaru r-rapport waqqaftu minnu fih ma li sirt naf bih. Will you not be taking any temporary measures until then? Le mhumiex kontemplati u jekk se saqsini ħan antiċipa d-domanda li jmiss għaliex fil-każ ta' Rożien Kutajjar kien hemm imxejna mod u issa forsi qed tgħid li mxejna mod ieħor id-differenza hija waħda ċara. Fil-każ ta' Rożien Kutajjar kien hemm l-involviment ta' Jorgen Fenech f'dal każ ma hemmx. Grazzi.